L-intervista se tiġi mwassla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Antonello Bellisselmilkom u jilqakom għal 35 program mis-sensiela l-intervista. Il-program tal-lejla ser jitratta dawn l-aħħar 3 ġimgħat mimlija azzjoni u kontroversja li kellna fil-kampjonat tal-Formula 1. U emnuni, għandna ħafna fuq ix nitkellmu llum. Għal daqstant nistidinkom biex tibqgħu magħna u tgħidu tagħkom ukoll fuq dak kollu li ser ikun qed jiġi diskuss matul programm mibli daqs bajda billi titlu fis-sezzjoni tal-kummenti li hemm allaċċata max-xandira tagħna u anke għandkom xi domanda li tixtiequ issaqsu l-mistednin tagħna, aħna nwiġbuha. Bilħaq se ninsa kemm diġà qegħdin tarawhom. Il-mistednin li għandna llejla fuq in-naħa ta' isfel fuq ix-xelluk għandna lill-partitarju ta' Sebastian Vettel Mario Azzoppardi, ħdejja fuq il-lemin għandna lill-partitarju ta' Williams Chris Balzja u bil-flok blu fin-naħa tisfel fuq il-lemin għandna lill-ġurnalist tal-Public Broadcasting Services Riccardo Flask. Nsellem il-mistednin tagħna u nirringrazzjahom talli l-lejla ġobhom jaċċettaw li jattendu għal dan il-programm. Qabel ma nibdew ukoll nagħtu naqra ħarsa lejn ir-riżultati l-ewwel riżultati li kellna mill-futbol din id-darba però UEFA Europa League u UEFA Europa Conference League li qegħdin taraw fuq din il-grafika. Fl-Europa League ta' min jinnota it-telfa ta' Lazio għand Galatasaray, draw bejn Lokomotiv Mosca u l-Olimpik Marsilja, is-Celtic li tilfu 4-3 ġewwa Sevilla u l-West Ham li ġewwa Zagabria rebħet bl-iskor ta' 2-0. Min-naħa l-oħra fejn tidħol Europa Conference League jispikka draw ta' 2-2 bejn ir-Ren u t-Tottenham, Vitesse li tirbaħ 2-0 fl-Slovenja għand il-Mura u Basel li ġew miżmuma draw kontra il-Karabag ġewwa l-Azerbajġan. Għandna wkoll rebħa minima tal-Gent għand il-Flora Tallinn u d-debut tal-Lincoln Redims fit-tazzi Ewropej jisfa f'telfa ta' 2-0 għad-danni ta' PAOK. Grafika oħra illi se nurrukom biex anki issa nibdew ukoll nitkellmu naqra fuq is-suġġett tal-lum, jiġifieri il-Formula 1 huma l-klassifiċi. Nibdew bil-klassifika tas-sewwieqa li qed tara lil Max Verstappen 226.5 punti f'ras il-klassifika, Sir Lewis Hamilton 221.5, Valtteri Bottas 141, Lando Norris 132, Sergio Perez 118, Charles Leclerc 106, Carlos Sainz 95.5, Daniel Ricciardo 83, Pierre Gasly 66, Fernando Alonso 50, Esteban Ocon 45, Sebastian Vettel 35, Lance Stroll 24, Yuki Tsunoda 18, George Russell 15, Nicolas Latifi 7, Kimi Raikkonen 2 u Antonio Giovinazzi 1. Minnaħa l-oħra l-kampjonat tal-kostrutturi jara lil Mercedes l-ewwel bi 362.5, Red Bull 344, McLaren 215, Ferrari 201.5, Alpine 95, Alfa Tauri 84, Aston Martin 59, Williams 52 u Alfa Romeo bi 3 punti u mbagħad jalqu l-ħass illi għadhom mingħajr ebda punt. Riccardo, ħalli nibdew nitkellmu naqra magħkom issa. Dan hu kampjonat bilanċjatissimu fejn qed naraw diversi battalji tista' tgħid f'kull naħa tal-klassifika kif qegħdin naraw fil-grafika. Taqbel miegħi meta ngħid li dan huwa l-iktar kampjonat eċċitanti li rajna f'dawn l-aħħar snin? Nsellem lek Antonello, nsellem ukoll is-semija kollha li jsegwu dal-programm tiegħek kemm xandar ovvjament fuq il-pjattaforma ta' Facebook. Jkolli naqbel miegħek li kontrarju tal-li rajna tul l-aħħar snin
pratikament fejn kważi kienu kampjonati tgħidli għax inti Ferrarist imma dominati minn pratikament tim partikolari. Sandwichek billi ngħidlek efem inti nsejtu żminek meta Schumacher kien jiddomina. Iva, le, ma tafx int meta tkun iżomma xi ħadd tkun trid li dejjem jirbaħ. Ovvjament, tu. Però kif qed inti qed naraw sorpriżi pratikament f'kull tal-liqa, apparti mbagħad ikun hemm xi daqsxejn iktar spicy bħalma rajna fl-aħħar tal-liqa u bħalma rajna anke fl-aħħar fit-tal-liqa meta ddiskutejna fil-programm ieħor. Però qed naraw ċertu sorpriżi, qed naraw ċertu drivers li donhom jisu f'daqqa waħda għamu mirraq daw qed jagħmlu anke prestazzjoni brillanti ferm u anke dal-aħħar 15 rajna wkoll dak iċ-ċaqliq li kien konfermat bejn tim u ieħor għas-sena d-dieħla li jiena nemmen li wkoll iżid forsi l-antagonizmu li jkun hemm u l-pika u l-kompetizzjoni li jkun hemm fit-tellieqa pratikament. Għax aħna kull ma narawhom iduru ġo trekka, però daw nies bħal kulħadd ikollu pratikament ċertu ambizzjonijiet personali u allura kull ħaġa taffetwa biex ma rridx nasal għal konklużjoni, però jekk segwejna il-kumment ta' Daniel Ricciardo, rajna kemm kien sottili u fl-istess ħin bat messaġġ ċar lil dawk kollha li forsi kkommentaw li Ricciardo kellu l-karriera li issa sisa spiċċat, però u b'mod diplomatiku għal nirringrazzja lil dawk li ħasbu li jiena spiċċajt. Ġifieri Antonello biex inkompli mistoqsijat tiegħek iva qegħdin naraw ċertu tibdil li iżid ovvjament l-interess f'dan il-kampjonat tal-Formula 1. Ġifieri naqbel miegħek 100%. Mario, ħalli niġu naqra għalik issa l-ewwel nett grazzi wkoll tal-qed tattenti dan il-programm tajjeb infakkarkom li Mario Zoppardi huwa wkoll il-viċi amministratur tal-paġna Dilettanti Maltin tal-Formula 1, illi minn hawnhekk ukoll nixtieq insellem il-membri li ta' dan il-forum li qed seguna, speċjalment lil-kap Andrew Zarp ukoll il-viċijiet tiegħu li huma appuntu Mario u Kita Belawedge. Sebastian Vettel, l-ewwel staġun tiegħu ma' Aston Martin ġab podju ġewwa Baku. Kif tiġġudika s'issa l-istaġun ta' sewwieq li wara kollox iżommija u inti? Ħaġa ingrazzja lilek u semmija tal-programm u nixtieq nibda bil-ewwel punt tiegħi huwa ħaġa li Vettel l-aħħar snin rajna mal-Ferrari il-Ferrari huwa tim kbir, tim ta' pressure, da rajnieh u anke fil-dokumentarji ġifieri ċetnit jiena bista dokumentarji li l-Ferrari u ċertu pressure għalkemm huwa tim kbir u naħseb Vettel ma felaħx għal dik il-pressure. Sejna partitarju però jiena nitkellem dak li hu. Diġrat ukoll f'Schumacher ma Schumacher mbagħad dawar l-affarijiet għalli kellu jdawar fejn għamel ħafna suċċessi. U li ngħid huwa li Vettel jinstab tranquill issa. Vettel m'għadux dak li qed jiġri wara Leclerc, ħafna kontroversi, ħafna anke taraħ qed tranquill, jien insegwu ħafna bil-practices u ħafna kummenti u ħafna fuq Facebook iktar paġni barra tal-forum tagħna. Nara kemm partitarji biased u kemm partitarji li jkunu jafu ċertu min nies li jkunu ta' ġewwa. Vettel huwa tranquill, huwa tiġi bil-punti biex qed jagħmel dak tisbali qed jagħmel mal-Ferrari meta qed jitlef rasu u beda ġejja dak ċertu pressure fuq u ġejja u temmet jagħmel iktar xi ħaġa tajba iktar tiġi ħażina. Naħseb dik li d-differenza bejn Vettel issa u Vettel tal-Ferrari għalkemm ma nidux ninsew li mal-Ferrari Vettel għamel affarijiet tajba wkoll qed insemmi l-affarijiet ħżiena biss jiena. Nemmen li kieku imxew iktar fit kien imxu iktar, mhux kif spiċċat l-affarijiet. Però insemmejt punt illi hawnhekk se ndaħħal naqra nerġa' Riccardo, inti semmejt l-argument kontroversi fil-klan tal-Ferrari, f'liema sens? Kontroversi
U anke meta tara. Ejja nibdew bil-premessa li Vettel ġim sejjaħ mit-tim tal-Ferrari biex jippruvaw jemulaw is-suċċessi li kellu Schumacher mal-Ferrari imma mbagħad ġara li ġara fl-2017 beża minn Verstappen u tfixkelem fl-2018 tilifa waħdu wara li beda jajja ta' kaza tilifa waħdu fil-Ġermanja f'liema sens kontroversi. Kontroversi ġifieri anka rigward kif bdew jimxu l-affarijiet, eżempju jinnaf kien hemm tirek ta' Russja, kien żbar Russja kienet. U l-Leclerc jisom qed jikpandaw l-klan tal-Ferrari ma ħajkun l-ewwel ma ħajaqbżess, kien hemm ukoll il-di ta' Singapore. Kif eżempju nieħu mitl-aħħar deċiżja tal-McLaren. Kellem Norris biex jaqbżu Ricardo ħin minnhom tagħla kiex jirisma' tisuq bil-mod ta' tisuq bil-mod. Però mara aroħ l-isma' aħna t-tim tal-McLaren da mhux ħassir, aħna peċu qatt kbir. Dirajna ċertu kemm il-darba s-sena l-oħra kemm il-darba ħajaqbżu ma jaqbżux u Leclerc jgħadek ċertu komment isma' Vettel slow pereżempju jew vice versa ġifieri anke l-affarijiet bil-ġurnali b'kollox imdawwar mal-Ferrari ma tantx l-argument ta' Mario huwa naħseb tal-issue ta' dejjem tal-first driver u second driver. Però Vettel kien il-first driver Iva ma meta mbagħad Leclerc kienet jagħmel prestazzjoni aħjar. Meta ġie Leclerc u beda jagħmel prestazzjonijiet aħjar, ovvjament il-Ferrari dawru il-floodlight tagħhom għal fuq Leclerc. U Vettel bejn ħabba pressjoni, bejn ħabba affarijiet oħra, da jfem kulħadd uman, jiġifieri inti tħoss li filli inti l-midluk u f'daqqa waħda inti qed ituk bli xkupa, jiġifieri forsi ma kienx daqshekk evidenti ta' ġifieri qed nitkellem b'mod estrem. Imma Leclerc mbagħad f'daqqa waħda ħassew il-Ferrari li get back onto the winning phase bis-saħħa ta' Leclerc. Għalkemm jiena Leclerc mhux qed ngħid li mhux tajjeb, però naħseb kellhom aspettativi għoljin wisq. Però min-naħa l-oħra mbagħad Vettel naħseb jiġri kif qal Mario forsi ma felaħx għal dik il-pressjoni. Il-Formula 1 hija kompetizzjoni li inti tkun iffukatissimu, tkun psikoloġikament tkun konċentrat l-inqas ħaġa li ddejqek ħadd affettwa l-prestazzjoni tiegħek. Ġu da qed narawha u rajnija fid-drivers oħra. Fil-fatt anke ħanerġa' nsemmi Riccardo mhux għax għalik ta' Antonello ġifieri. Fuq Riccardo tkellmu żjed tard però. Imma lera għax irid ngħidlek jien anku qal li kien għaddej minn mument daqsxejn psikoloġikament mhux daqshekk kien healthy biex ngħidu hekk sewwa u dik tara mill-ewwel tirrifletti fil-kompetizzjoni. Jiġifieri kif qal Mario kien hemm dak il-famuż issue ta' first driver, second driver, hemm ċertu timijiet li jonorawha fosthom jiġifieri il-Ferrari ovvjament u l-Mercedes rajna Bottas li wkoll tawħ bis-sieq tista' tgħid, però jiena fl-opinjoni tiegħi dejjem qed itihom risposta tal-li qawwa roħha Bottas, ġifieri. Okay, forsi Hamilton għaddej minn fażi ħażina bħalissa, però rridu naraw x'ħajoffru n-natlilaq li baqa'. Speċjalment issa li ovvjament ħarġet l-aħbar li Bottas mhux ħajjeb ovvjament ma' dan it-tim. Fuq ta' Vettel nixtieq inżid huwa wkoll ma ninsewx li kien għaddej taqlib politiku fih dan il-Ferrari wkoll, ġifieri fit-tmexxija tal-Ferrari dik wieħed ma tistax telimina mill-daw il-problemi kollha. Mbagħad ġi Leclerc għax dik hija xi ħaġa li wieħed jista' jara li dak kien qed jagħmel performance żaħjar minn Vettel. Jista' jkun ovvjament minħabba mhux għax neċessarjament kien aħjar minnu jgħidu driver to driver aħjar minnu, imma f'dak iż-żmien dak il-point in time Vettel ma kienx qed jagħti il-performances dak li nafu li kapaċi jagħmel Vettel. Qed isir dawn l-iżbalji ngħidulhom banali u daw il-frictions li kien hemm fit-team illi kienu qed jitfgħu il-Vettel f'dawl pjuttost ikraħ u Leclerc bħala issa Vettel hija storja anke fuq tal-kuntratt tiegħu, ġifieri li tkun qiegħed tagħmel kampjonat u għadek ma tafx jekk se tkun xufieri u laqas ngħidu kienu forsi għaddejjin diskussjonijiet u qatt m'hemm xejn konfermat fejn se tkun is-sena d-dieħla motivazzjonijiet tiegħek anke f'tim illi mhux qed tara aktar backing tiegħu awtomatikament inti tibda tbatti.
Fil-każ ta' Bottas issa qed jidher b'mod daqsxejn differenti wkoll li r-risposta li qed jagħti għalkemm nemmen li xorta tard wisq imma nemmen ukoll li kien għaddej minn fażijiet ta' sfida ġifieri li affettwaw performances li on their good day daw huma kollha xufiera kapaċi u li kultant wieħed orrejt irid jara t-tim l-importanza li t-tim jieħu l-maximum points possibbli, però ultimately jekk inti għandek racer qiegħed miegħek fit-tim trid tara l-inqas kif se tiħħendiljaw hemmhekk fejn jidħol management tat-tim, hemmhekk fejn jidħol leadership. Mela, la semmejna lil Bottas Chris ħalli anke jindaħħal naqra lilek. Inti ħanibdew minn hawn. Issa Bottas telaq, biss kont qed tistenna li taraħ mal-Williams is-sena d-dieħla minn flok Russell jew taħseb illi id-duwa li ħadtu Alex Albon u Nicolas Latifi huma l-kopja ideali għal Williams tal-futur. Fuq Bottas, waħda mir-raġunijiet li xtaqtu jiġi mat-tim kienet, appartiment kwa għad jaf li xufir kapaċi u għed jaħdem kien għed impiegati għanidu għek f'team World Champion. Imma u kol bħala statement illi Williams madix just a feeder team jew inkella illi min isuq maħna minn għandu l-aktar flus. Minnaħa l-oħra, però il-fat li mar mal-Alfa Romeo u eventualment kien hemm Albon illi issa ġi on board, xorta nemmen li t-team fadallu ħafna x'improvja, inutli jkollna the best two drivers on the grid bil-karozza li hemm bħalissa għax inkunu qegħdin naħarqu x-xufiera. Però nemmen illi Albon illi jrid jagħti risposta, Latifi li issa forsi ejja ħanejdu telqet il-limelight minn fuq George Russell. Issa hu qiegħed ix-xufier li ilu hemm jkun għat-tielet staġun tiegħu fit-tim. Nemmen illi jista' jgħin aktar fid-development tal-iskwadra. U bħalma der dis-sena it-teamwork bejn iż-żewġ xufiera, iż-żewġ sewwieqa u anke l-commitment tal-management il-ġdid tat-tim, nemmen li s-sena d-dieħla tista' sservi ta' stepping stone oħra biex nerġgħu nidħlu ma' dawk il-midfield teams. Biex forsi eventualment meta anke t-tim ikun aktar attraenti u anke finanzjarjament aktar b'saħħtu, nibdew nattiraw xufiera li huma ma' top 3 teams ejja ħaniedu hekk. Bħalissa rridu nieħdu paċenzja li nsibu xufiera li huma kapaċi li jżommuna nikkompetu fi nofs it-tim. Lana, allura inti diġà qed isek tiddikjara li issa l-pass li jmissa l-Williams huwa lejn nofs il-klassifika illi kemm il-darba matul dal-istaġun diġà rajna lil George Russell illi qiegħed jimpressjona bil-kbir, rajnieh ukoll fix-xita tal-Belġu jieħu dak il-podju, Q2s regolari, ġieli anke mal-ewwel 10. Però mingħajr ma nkun preżuntus mhux qed ngħid irdu nkunu mal-midfield teams li inti fejn għandek bħalma għandek l-Alpine fejn sa ċertu punt għandek a new upper midfield li għandek il-McLaren u l-Ferrari li għax inti għandek qudiem għandek Mercedes, Red Bull bħalissa, mbagħad għandna McLaren Ferrari qishom fliga lihom, u mbagħad għandek daqsxejn tan-nofs għandek l-Alpine, l-Alfa Tauri, ġifieri. Kemm tippermetti li sekonda Chris aġġornament mill-UEFA Ewropa League Leicester City fil-vantaġġ gow ta' iOS wara 8 minuti. Leicester City wieħed Napoli xejn fuq din il-logħba se nkun qed naġġornawkom ukoll matul il-programm. Ġifieri il-fatt li nistgħu nispiċċaw fil-punti b'mod aktar konsistenti bħala tim, dak nemmen li huwa il-pass li jmiss. George Russell naħseb kien ix-xufier li l-karozza kien qed jieħu minnha mhux il-100% tagħha, ma kien qed jieħu 200% tagħha. Jiġifieri hemmhekk ukoll fejn tidħol il-kapaċità tas-sewwieq illi mill-vettura li għandu, mill-kondizzjonijiet li għandu tat-track, da kapaċi jisraq dawk il-9 sekonda iktar illi faċilment minn Q3 titfak Q2.
sorry, minn wara Eżatt, l-ewwel Q1 qualifications għal spiċċajt Q2. għal Q2 sewwa u jekk ikun possibbli li minn Q2 tispiċċa Q3. Jiġifieri bħalma rajna li jiġu dawn il-kundizzjonijiet taċ-ċirkwit u x-xufier ikun kapaċi illi jaħtaf. Hemmhekk fejn tidħol il-kapaċità tax-xufiera illi bejra silu Latifi xorta għadha tidher. Hija evidenti għalkemm dan l-aħħar rajna daqsxejn prestazzjoni aħjar minnha ta' Latifi, ġifieri in terms ta' speed anke kif kien għal Capito stess għal Latifi huwa xufier tajjeb imma żgur għandu xi jagħti aktar. Ġifieri jekk issa jaqbad fuq din prestazzjoni, din konfidenza fil-prestazzjonijiet tiegħu nemmen li jista' jkun qiegħed iktar mod konsistenti narawh fil-Q2 u jikkompeti sew mal-ewwel ngħidu. 15 il-post in qualifying, mbagħad ovvjament it-tellieqa hija storja li dejjem hija differenti. Fil-fatt minkejja l-kritika li wkoll kien qed iġib Latifi, ftit qed naraw inaqqar xi ħaġa wkoll. Ġab il-punti fl-Ungerija, ġab il-punti f'Monza, biss il-ħin qiegħed jaħrab u nixtieq li nagħlqu l-ewwel parti b'argumenti ieħor kontroversjali din id-darba illi huwa il-Grand Prix tal-Belġu. Ħanħu around mill-penil. Biltu ma' deċiżjoni meħuda fir-rigward ta' din it-tellieqa, għamel sew id-direttur Michael Masi li żamm il-prudenza u nistgħu ngħidu ma ħallix it-tellieqa issir kif suppost jew attentat biex ikollna naqra ta' tellieqa deċenti flok purċissjoni wara s-safety car. L-opinjoni tagħkom jibda Mario, Riccardo jaraq Chris, għalkemm ovvjament min irid jirribatti go ahead. Jien nagħmel ħati nemmen li ma kellix issir kif kellha ssir, jiġifieri daw ċertu affarijiet għax jibdew ħorġu l-karozzi jduru jippruvaw. Nemmen li l-esperjenza jedem f'daw in-nies, jiġifieri daw mhux qed ngħidu Mario qabad għamel karting ma riduri għadu jrid jipprova trek. Jiġifieri ċertu li ma qbilx ħafna barra ngħidu li ġiet is-safety tal-ewwel sewwa, però ma tal-ħaġa li qitni li tal-punti, għalfejn tal-punti, għalfejn nofs puntu mhux u jekk hemm xi regoli daw ir-regoli għandu jinbidlu. Issa jien qed nitkellem kontra x-xufier tiegħi ġiel ħames, ġifieri qatt idur jaqgħad Vettel hemmhekk u ħa l-punti tal-ħames post. Ma fil-verità x'ħadu biha dit-tiġrija. Jew inkella jekk xejn ħloqt il-punti aqbad tipprova mela. Jekk ma mhux ħasseħ waqqaf kollox. Di parti tiegħi għax vera hemm ħafna affarijiet ta' safety u ġifieri ħanna npallaw ħafna x'aħna nkunu qudiem it-television qed naraw ħafna affarijiet differenti. Però ma tantx qbilt li bdew ħerġin inkollu ħiġa safety car qed tipprova, mbagħad ħarġu l-karozzi darba darbtejn, ġifieri di bħal l-inċident li nqala ta' Norris. Nagħmel l-FIA għandha daw l-affarijiet għalhekk niddeq xi kultant tara ċertu affarijiet fil-Formula 1. Mela ħareġ Vettel qed jgħidulhom fil-qualifying sew qed nitkellem it-trek li ma jistax issuq fuqha. Ħareġ Norris qed jgħidulhom l-istess fil-istess ħin ma' Vettel x'in infuqha Norris infuqha fil-daw u speċi għamlu red flag hemmhekk indonaw x'kompli l-affarijiet. Ġifieri għalfejn għandu jitkisser persuna biex jieħdu deċiżjoni daw l-affarijiet nemmen li jkun jafuhom issa ngħidlek jiena bħala Mario naraw qudiem it-television nitkellem ħafna ma qudiem it-television nista' ngħidlek x'qatt ma nkunx intist li nkun parti mill-mekkaniks jew parti mill-affarijiet, ġifieri ma ċertu affarijiet qed iġibuhom huma stess bidejhom ċertu deċiżjonijiet mhux ix-xhieda ta' ix-xhieda mhux ħajniżlu ma jien nemmen li tip ta' strateġiji jew tip ta' regoli fil-Formula jdu jinbidlu. Biex inkompli mali għal Mario, ifhem, jien kieku kelli niddeċidi jien definitely ma kienx it-trekka ma kienx f'kundizzjoni li ssir tal-liqa fiha. Ġifieri l-ewwel wieħed kien ikampa forsi, però l-kumplament f'roġa kienu jagħmlu, ġifieri kienet ħadd tkun ġifieri massakru, kienet ħadd tkun għal-ħares qatt ikun forsi seta' jweġġa xi ħadd għax imbagħad daw fl-aħħar mill-aħħar ikunu akkaniti biex itelqu u nafu li ħadd ma jrid iċedi xejn il-ħadd. Però kienet sitwazzjoni
ma nazzarda ngħid forsi unika ma niftakarx li kien hemm xi sitwazzjoni simili u bad speċi. Adelaide wieħed to design li kienet dik it-telliqa li damet kwarta qabel ma mbagħad ġiet sospiża li qed tiġini frasi. U kien hemm xi ħaġa tal-Kanada minn għalija ma kien. Dika kienet damet 4 sigħat, it-telliqa 4 sigħat li rebaħ batin dik. Però din għalija ma naqbilx li għamlu dik id-dawra jisu karriet tal-karnivali duru għara xulxin fil-parata u ġifiri mbagħad jingħataw il-nofs punt il-punti kif ingħataw għalija dik kienet l-ikbar kummedja li staw jagħmlu ġifiri. Jien għalija kellha tiġi kkanċellata ġifiri x'inraw il-kondizzjonijiet li kienu fissa illum għandna dit-teknoloġija daw kienu jafu l-xita ma kienx se jaf ġifiri. Kont naqbatu naf li ifimni dar wieħed irid jifhem għax aħna kif qal Mario wara television nkunu qed nistennew bil-ħerqa għamilna dak il-ħin kollu niċċassaw nistennew li forsi tibda telliqa xi ftit eċitanti għax meta jkun hemm l-element tal-ilma fit-trekka iżid ovvjament. Il-flavor fit-telliqa, però ma kienx kwistjoni ta' flavor di kienet letteralment flooded it-trekka ġifieri impossibbli l-issuq f'dawk il-kondizzjonijiet. Jiena kif kont naqbad u nikkanċella, però wieħed irid iżomm f'moħħu jien jisni dejjem kultant l-avukat tax-xitan. Il-flejjes bar li jkun hemm f'avveniment bħal dan, ġifieri dawn jieqgħu jittamaw forsi sal-aħħar minħabba kwistjonijiet finanzjarji fl-aħħar mill-aħħar, nafu li l-pandemija ma jenet il-ħadd u għalhekk nimmaġina għamlu li għamlu, però jien issa kien hemm min qal biex jiffavorixxu l-Verstappen. Ma kienx raġuni li saħħaħ l-argumenti minnaħa l-oħra, Chris, 30 sekonda. Spekulazzjonijiet kienu daw ta' mhux. Daw il-ħafna conspiracy theories li ma jagħmlux la sensu laqqas ġid. Chris, biss minnaħa l-oħra u kull ma se nitolbok huwa li twiġibni fi 30 sekonda, Bernie Ecclestone, is-sit il-Suprem l-antik tal-Formula 1 ħareġ jgħid li kont qed immexxijin dawn kienu jsuqu. Ir-reazzjoni tiegħek fil-qosor għal dal-kumment. Jiena tendenza fuq dak li ġara u naqbel ma' Riccardo fuqha illi telli għal kondizzjoni kif kienet naqbel li ma saritx. Mhux qed nitkellem ħabba li għadu l-punti l-Williams, ġifieri mhux qed nitkellem ħabba dak il-lat, imma in terms ta' safety nemmen illi lat tieħed dik id-deċiżjoni u ħafna qalu hekk. Il-trek ma diċ tiklirja, xita ma għafiċ, pero nemmen li s-sada ġiti ħandilja taħjar minnaħa tal-amministrazzjoni, ġifiri, apparti daw l-affarijiet finanzjari, anything, sponsorships, minn da, seta ġit kanċellata, irrit jinstab ovvjament kiku darbohra fil-kalendarju meta s-sir, ma setax s-sir minn ġimma l-ġimma minħabba dik il-pressures tal-Olanda, pero li ma sarriċ nasib kiet laħjar deċiżjoni. U nagħlaq billi ngħid li meta l-accident li kien hemm ta' Norris, kondizzjoni ma kienx l-istess, kienet inqas. U ġara dak l-inċident. Murġib biktar splash u karozzi wara xulxin, T-line dik it-tela li inti għandek l-ilma kollu kontrik, u meta nafu li hemm kwistjoni fuq it-tires bil-downforce bil-regoli ġodda, il-wet tires m'għadhomx jaħdmu bħalma kienu jaħdmu ftit ta' snilu. Fil-fatt, hawnhekk għandna kumment minn Luka Flask li jgħidilna li nemmen li kienet l-aħjar deċiżjoni għaliex kienu kundizzjonijiet diffiċli ħafna u kien hemm riskju kbir ta' accident. So fil-fatt hawnhekk Luka qed jaqbel mal-panel kurzita li xejn bajaz dak il-kumment ġifieri. Laqqas xejn. Tifel ta' Luka, aħna nkunu ovvjament insegwu tlielaq fl-imkien. Insellmulu minn hawnhekk kursi ta' żejra, di mhux l-ewwel darba li kien hemm tellieqa ta' spa li kienet ikkundizzjonata b'inħabba t-temp. Fl-1985 kien ġara l-istess bejn wieħed u ieħor, biss dikinhar it-tellieqa ġiet ikkanċellata u ġiet skedata għal iżjed tard matul il-kampjonat. Pajjiż li tagħmel ix-xita xi 350 ġurnata, naħseb jiena ma tistax. Mhix sorpriża, mhix sorpriża. Ma insomma.
Mela, immorru għal-break qasir ta' riklami b'qaw magħna għaliex għatfadlilna argumenti x'niddiskutu fit-tieni parti kif ukoll inkomplu naġġornawkom bl-aħħar aħbarijiet mill-UEFA Europa League għal daqstant ibqgħu magħna. L-Griezmejna. Merħba lura t-tini parti tal-program l-intervista, l-program ta' diskussjoni illi il-network tal-Kamra Sportiva jipproduċi kull ġimgħa. Llum qegħdin nitkellmu fuq il-Formula 1 u miegħi għandna lil Chris Balzja, parti ta' Rita Williams, Mario Zopparti, parti ta' Sebastian Vettel u l-ġurnalist ta' TVM Sport Riccardo Flask. Sa frattant kol għabdejn u kol xilobit fej jidħol futbol mill-UEFA Europa League u UEFA Conference League. Fl-Europa League Leicester City wieħed, Napoli xej, Eintracht Frankfurt xej. Fenerbahce wieħed, dawn huma riżultati illi fihom għandna l-gols. Fil-UEFA Europa Conference League Roma jinsabu minn taħt kontra CSK Sofia. Il-gowl għal-Bulgari skurjaħ Graham Kerry propju waqt sakemm konna qegħdin barra għal-reklami. Biss lura għal-Formula 1, infakkarkom ukoll illi intom tistgħu tgħidu tagħkom fuq dal qegħdin niddiskutu billi tħallu l-kummenti fil-sezzjoni li għandna apposta u issa se nerġgħu morru għal topik ieħor jaħraq jekk mhux jikwi l-argument tal-ġimgħa, il-famuża ħabta bejn Max Verstappen u Sir Lewis Hamilton ġewwa Monza. Daħla xejn feliċi li kieku setet ukoll kellu konsekwenzi għar li kieku mhux għal-Halo li kellu il-champion renjanti fuq il-karozza tiegħu. Ara ħalli naħseb għalissa tkellim biżejjed u se nibda billi nsaqsi lilek Riccardo. Id-darbtej illi ġejt f'dan il-programm, id-darbtej kellna sprint race, konna qed nitkellmu wkoll qabel ma bdejna, u d-darbtej ħabtu Verstappen u Hamilton. Imma din id-darba ħanisma' naqra tiegħek fuq Monza. Xi tridni ngħidlek fuq ġifieri. Ta' parti. Min taħseb għandu tort? Taf x'ħanejdlek naħseb hu. Min qedlek li kellu tort l-aħħar darba? Jew insejt. Eżatt, Hamilton, ekku. Le, jiena ifhem. Inċident antipatku daqsxejn, fis-sens jiena naħseb bħalma qalu bosta faċilment seta' jgħaddi bħala racing incident. U full stop. U hemm fis-sens bħala tort u mhux tort. Issa, jekk aħna naraw, jekk wieħed joqgħod janalizza bir-reqqa x'ġara u ma ġarax ġo dik il-kantoniera u noqogħdu naraw karozza ma karozza kif kull dilettant żgur li jagħmel bħali l-ewwel wieħed, naraw li kien hemm qabel xejn
Verstappen kellu situazzjoni bħala fl-2017 ma' Massa minn għalija, fl-istess kantoniera. F'dik it-teliqa stess. Ma nafx Kristi ftakar xi ħaġa fuq dal-inċident. Turn 1, f'dik it-teliqa stess, turn 1, ġiri ta' nhar il-ħadd, ukoll Verstappen kellu ma' Norris, għalissa tfixkilt ftit. Miss ma xi ħadd imma fċu l-istess, jew le, Norris ma' Leclerc naħseb. Norris ma' Leclerc wara s-safety car, imma ma kienx hemm il-kuntatti li kien hemm. Bħalissa li qed ngħid għax qed nipprova nibni l-argument. Mela, jekk wieħed janalizza l-mod kif daħlu l-karozzi, mela naqbdu dal-inċident partikolari biex nkunu ċerti x'qed ngħidu. Mela, dil-famuża, mela, x'kien ġej, x'kienet jiġri wieħed ma jridx jinsa x'ġara. Mela, Verstappen ovvjament kien maħruq infern fuq is-sekondi li tilef ġol-pit. Kien ovvjament jixtieq ikompli jżid id-distak tiegħu minn Hamilton, ġifieri wieħed irid ipoġġi ruħu fis-sitwazzjoni ta' kif kien mentalment ġo dik it-tellieqa. Ra li l-Riccardo jaħrablu żiffa, ġifieri iktar u iktar kien taħt stress, ġi fl-straight u jilmaħ ovvjament il-Hamilton li Hamilton ukoll kellu pit stop daqsxejn ħarira żgħira twila. Kieku Hamilton ma kellux dik il-pit stop twila, ma kien jiġri xejn minn dal-inċident, għax kien joħroġ u jidħol qabel ġo xikejn u mbagħad x'kien jiġri wara ma nafx. Però li ġara, jekk wieħed iħares lejn dawn l-avvenimenti, li ġara Verstappen ovvjament ma kienx ħajġa dielu. U Verstappen nerġa' ngħid, daħal ġo dik ix-xikejn, daħal daqsxejn forsi mhux ovvjament fir-racing line ottimali ovvjament għax kien hemm il-Hamilton li qiegħed ħdeħ. Sewwa. Li ġara imma Hamilton, mhux qed ngħid torta Hamilton, dawn affarijiet normali fit-tliela. In racing is norm. Il-komitati kif jgħidu Taljani jew sportellate ġieli dawn huma normali. Hamilton ovvjament mhux ħajjgħidlu għaddi, Hamilton ħajjipprova jagħlaq kemm jista'. Issa, li kien unlucky f'dan l-inċident partikolari, hemmhekk hemm dak is-sausage, il-raised curb biex niftehmu. Dak il-raised curb, dak huwa perikoluż immens, għax il-karozza ma li tmiss miegħu ħatola. Kemm ħatola jew kif ħatola skont kif taqbada. Kif qabada Verstappen bil-karozza tiegħu ġib la steering. Ġifieri l-karozza għoliet, prova Verstappen idur, Hamilton għala iktar miegħu tista' tgħid jew ma taħx wisa ħanejdu hekk iktar milli għalaq miegħu ma taħx il-wisa u mbagħad missu rota ma rota insomma qolit il-karozza u kull kumplament nafu x'ġara. M'hemmx. Kien kważi inċident partikolari għax il-karozza ta' Verstappen letteralment daħlet ġol gravel jisek wadda b'Javelin u baqgħet niżla ġol gravel. Imnalla kienet il-Halo, però l-Halo jien iktar mill-ngħid imnalla kien Halo, xorta jaħtajba Hamilton li xorta ma weġġax, għax ir-rota ta' Verstappen xorta ġiet fuq ras tista' tgħid Hamilton. Fil-fatt fajt ritratt ukoll tal-inċident biex nifriska l-memorja. Rajna ġifieri l-karozzi kif ġew. Issa, jiena li rrid ngħid din hija Verstappen okay, il-rota ma bdiċ id-dur li kienet jisu fuq ras Hamilton, però l-oħra baqgħet id-dur ftit. Ma nafx l-għala forsi baqa' jipprova jafas il-gas, ma nafx forsi dak il-ħin moment tal-adrenalina, n-nervi u whatever. Però anke Hamilton mbagħad baqa' jipprova jafas il-gas. Fil-fatt it-tim ta' ħordniet switch off engine. Għal xejn qed tipprova tagħmel, ma nafx jipprova jagħmel, nerġa' ngħid jista' jkun kwistjoni tal-adrenaline rush. Nimmaġina li l-nifsi kikun nara dik il-rota għaddit minn fuq rasi kif tkun. Ġifiri, pero biex ma ntawwax u anka nagħti ċans ovvjament il-Mario u l-Chris jgħidu forsi l-opinjoni tagħhom. Jiena għalhekk qed ngħidlek, għalija it's purely a racing incident. Ġifiri, unlucky, pero imnalla forsi ġiet kif ġiet għax ovvjament li t-telli għambat ta' dimensjoni oħra jisu la telqu l-ġiex contenders minn nofs mbagħad il-telli ġiet niffukaw iktar fuq ir-riżultat aħħar li kif qed inti
ħalli ħaniddiskutu aktar qudiem. Però inti biex inkun weġibtek nerġa' qed li tagħmel t-tort. Jiena naħseb Hamilton forsi seta' ma jalaqx daqshekk tgħidli Verstappen ma setax ataħħa il-turn u għadda minn fuq dawk jisom l-speed bumps biex niftehmu. Però Verstappen f'tliet okkażjonijiet ma għamilx hekk dik. Verstappen iħobb jidħol dik id-dawra, kellu iktar veloċità, ġifieri għalhekk forsi emmen li seta' jieħu vantaġġ minnha u rridu ngħidu wkoll li Verstappen għalih kienet ukoll do or die dik il-kantuniera. Ġifieri jekk ħajaqbeż il-Hamilton hemm, u mbagħad ma kienx ħajaqbżu Hamilton. Però jekk Hamilton kien ħajaqbżu hemm, u mbagħad Verstappen definitely ma kienx ħajaqbeż il-Hamilton. Ġifieri dik pratikament hija l-konklużjoni tiegħi. Mela la qegħdin nitkellmu wkoll fuq kastigi u mhux kastigi. Chris, Verstappen issa ser ikollu 3 postijiet ta' penalità fit-tellieqa li jmiss ġewwa Russja u hawnhekk qed naraw lil-kbir il-kap ta' Red Bull, Christian Horner, il-prinċipal, fejn qiegħed jikkunsidra illi Verstappen irid jiskonta penalità minħabba xi bdil ta' magna. Allura isom ir-Red Bull qegħdin jirraġunaw illi isma' l-Almax diġà ħajibda tlieta lura fir-Russja, forsi nieħdu l-engine penalty issa fi jew kol trakka li fuq il-karta tidher favorevoli għal Mercedes u illaqtu kollox hemmhekk. Qabel xejn, taħsibx li l-kastik huwa wieħed ġust illi taw lil Verstappen u jekk taqbilx ma dan il-ħsieb illi għandu Horner fid-dawl tal-istrateġija illi qegħdin jippruvaw jużaw ir-Red Bull għar-Russja. Jiena fuq li meta ġa l-inċident, nibdew minn hemm, jiena kont iktar inklinat li Hamilton naħseb kien f'punt favorevoli illi at that stage kien iħallilu daqsxejn iktar spazju, eventwalment fl-slipstream illi kien se jkollu fid-dawra. Eventwalment naħseb illi kien jaqbżu, ġifieri da ma ninsewx illi kellu tires xi ftit laps iktar friski. Kien hemm jekk mister żball kien hemm xi karozza oħra qudiemhom ma nafx kien back marker. Mela ġifieri naħseb kienet hemmhekk Hamilton kellu l-okkażjoni. Issa wieħed jista' jgħid li forsi ma kellux l-straight line speed, pereżempju daqs kemm kellu Bottas, għax Bottas kien qiegħed idur qisu l-miġnun, speċjalment fuq l-straight. Però jien nemmen li hemmhekk seta' ġara hekk. Dak qed nitkellem waqt it-tliqa u waqt l-emozzjonijiet tagħha. Minħa l-oħra ma xin rajt id-deċiżjoni tal-FIA resqu argumenti li jistgħu jitfgħu naqa' ngħidu fit-tort lil Verstappen. Ovvjament minħabba l-kondizzjonijiet kollha li kien hemm, ġifieri dak kellek dal-fatturi anke li semma tajjeb Riccardo tal-long pit stop, ġifieri da jrid jaqbżu bil-fors għandek il-kompetizzjoni, ġifieri hija xi ħaġa li minħa l-oħra ma nafx three place grid penalty ħarxa Hamilton le meta mbagħad forsi wieħed beda jqabbel dak li ġara fl-inċident li ieħor bejniethom bej Hamilton u Verstappen, ġifieri judgment all right issa qiegħed miktub iswed fuq l-abjad u għalfejn. Però xorta nemmen li inti trid dabħal fil-futbol id-deċiżjoni tal-VAR, il-wieħed jara l-VAR illum, imma kemm qiegħda tiġi implementata b'mod ġust u ekwu ejja ngħidula hekk fuq kull logħba minn kull grupp arbitrali. Hawnhekk mit-tim tal-stewards naħseb li jrid ikun hemm daqsxejn iktar konsistenza fid-deċiżjonijiet li jittieħdu along the whole season. Għax ovvjament deċiżjoni waħda tista' taffettwa ħafna affarijiet, speċjalment kemm qegħdin close is-sena bħala contenders. Fir-rigward tal-penalità, ifhem żgur li għandhom Red Bull u Horner għandu deċiżjoni jibsa x'jagħmel. Jiena kieku min-naħa tiegħi nemmen illi dis-sena anke rajna illi maċċem it-tracks li huma dominju tal-Mercedes. Ir-Red Bull naqsu id-distak kullimkien. Jiena kieku għal it-tellieqa anke biex inżomm daqsxejn iktar pressure fuq il-Mercedes u li nieħu 3 grid penalty
u ma niskontax il-penalty tal-engine change b'ditt tellija, ġifieri kieku jien mmur head to head. Għax hekk anka bil-Red Bull jekk jagħmlu prestazzjoni tajba u jerġgħu komplu jżidu l-pressure fuq il-Mercedes on a track illi tradizzjonalment dejjem ngħidu hekk jew fl-aħħar snin kienet tagħhom. Fil-fatt fir-Russja il-Mercedes rebħet dejjem. Eżatti. Imma anke jekk turihom illi inti ngħidu jirfu Mercedes, imma inti tkun ġejt a close second pereżempju, jew tajthom daqsxejn pressure tajba, inti qed iżommhom on edge iktar u iktar għat-tlielaq li jmiss. Plus li ma ninsawx l-improvements li għamlet ir-Red Bull. Eventualment imbagħad hemm Grand Prix oħra li jistgħu jiskontaw sentenza hemmhekk jieħdu l-penalty li hemm bżonn imbagħad anke forsi jkun iktar easy għall-overtaking. Ir-Russja hemm xi 5-6 turns tajbin għall-overtaking biex kieku Verstappen jista' jirkupra pożizzjonijiet. Però xorta mhix waħda minn dawk it-tracks li normalment wieħed jgħid li hija faċli illi taqbes. Ġifieri kieku mmur għat-3 grid penalty. Ovvjament minix Horner, minix qiegħed f'dik il-pożizzjoni għal raġuni u għandu żgur deċiżjoni tal-elettant in-numri u qed jargħu ġifieri l-istatistika u anke forsi timings li kellhom mis-snin ta' qabel u jista' jargħu. Jiena kieku nżomma ma' lil ħaġa. 3 grid penalty, hopefully kieku it-tim ikun qiegħed ma ta' qoddim. Biżżewġ karozzi. Ikun tajjeb, eżatti, u mbagħad eventwalment let's race. Ma opinjoni. Matthew Kurmi hawnhekk jikdbilna li jaqbel miegħek Riccardo għaliex li din kellha tgħaddi bħala racing incident u fis-snin li ġejjin tiġi rranġata dik it-tumbat dik l-ewwel kantuniera dejjem kienet kif naqbad ngħid post tal-kontroversji, pereżempju qed tiġini frasi dawk il-famużi tires li kienu għamlu f'dik ix-xikejn fl-1996 meta mbagħad diversi sewwieqa fosthom it-tnejn ta' dak iż-żmien tal-Williams, Damon Hill u Jacques Villeneuve kienu laqtu b'konsekwenzi serji li qegħdin nitkellmu fuq il-kampjonat tal-1996 nixtieq ukoll inħabbar illi fl-okkażjoni tal-25 sena li minna Damon Hill rebaħ il-kampjonat, nhar l-4 13 Ottubru se jsir programm speċjali tal-intervista li rigward appuntu dak l-istaġun u l-karriera ta' Damon Hill. Mario, wasal iż-żmien ukoll li nitkellmu naqra miegħek, issa qed narak naqra hemmhekk kwiet. Ma naqbel magħhom it-tnejn ta' jiġifieri. Eżatt. Bit ma' Riccardo kien bit ma' Chris. Biss għandi domanda oħra lik, hija Verstappen u Hamilton qed tisħon sew, nistgħu nikkumparaw din ir-rivalità u l-inċidenti li qed ikollhom il-Max u kif insejjaħlu jiena wkoll fil-video logs tiegħi is-Surwich ma' rivalitajiet oħra biġliet kbir bħalma pereżempju ir-rivalità la semmejna l-Hill, Michael Schumacher u Damon Hill, Lewis Hamilton kontra Nico Rosberg, jew inkella dik li jiena nqis bħala l-ikbar rivalità ta' kollha Ayrton Senna kontra Alain Prost. Nistgħu nikkumparawhom ma' dawn it-tlet rivalitajiet, parentesi żgħira mhux qed insemmi rivalità bejn Schumacher u Hakkinen għal raġuni illi dejjem kien hemm dak ir-rispett u ma kienx hemm dak il-kontroversi li kien hemm bħalma kien hemm f'daw it-tliet rivalitajiet li qed naċċenna lihom. Biex ngħid il-verità jiena ma naħseb dwar ir-rivali kellhom dawk li għadek kemm semmejt inti. Fejn Verstappen meta fit-tiġrijiet jintaqa' ma' Vettel dejjem jinfaqgħu. U issa bilt ħafna ma' Riccardo semmejta fil-bidu jiena lija ta' Verstappen daqqa ta' Vettel ġifieri. Dak kien il-kaġun għalfejn Vettel tilha fil-kampjonat tal-2017 fil-fema tiegħi. Ġifieri u ħaġa li xtaqt inkompli magħhom u nirrispondi lilek ukoll Antonello. Hija waħda. Dis-sena Hamilton kien qal wara t-tiġrija nsejt li ma waħda ma ċert qed niftakar dat dettall għax niftakar kont nitkellem ma' sħabi għedhom jalla iżhom kemmtu. Għax jiena fuq Verstappen ma tantx jiena xi wieħed Bir-raġun. Verstappen
ħabba l-affarijiet li għala fil-passat, sa kien hemm Vettel li daħal fih ukoll. L-affarijiet ikunu da. Però Hamilton kien qal daqshekk qafasni Verstappen u ħawarrab jien. U għattilhom issa ħanibdew naraw. Imola. Il-vera ekku. Meta qafsu ftit, ma kienx qafsu ta' barra, u spiċċa barra Hamilton, u bat reġa' daħal. U dik kien qal jien mhux ħanibqa' nagħmel dik li minn qed jafasni Verstappen rrid nitlaq. U s-sena oħra wkoll kien qal fuq Verstappen qal ma jistax ikun kull darba xi ħadd jersaq li aħrit joqtu dan Lewis Hamilton fuq Verstappen. Jiġifieri l-affarijiet edaw xi kultant titqgħod attent ma li ma driver ikun ħdejk għax tgħid tisma' tħares li l-mara tgħid iwa jien naf ġej ġan biex ma nsemmix drivers biex ma nkunx bajjis daj itini spazju. Ma ċertu drivers x'intersaq lehom. Ġieli kien Vettel l-ewwel wieħed ġifieri x'intersaq jagħmlek l-isbal jew ikun għandhom mismanagement boom. Jien faqa xejn ġifieri mbagħad ħalma kienet jgħid Ricardo titara sitwazzjoni tal-pit stop x'ġara ma ġarax qed nitkellem dejjem fuq issa Monza. Sewwa ġara ma ġarax fil-pit stop Verstappen kien indannat għax qallhom tkellmu nies biex ħareġ u l-minsab. ċeri on dik jisek jinnaf dak it-tip. Bil-mamun. Il-mħassib. Ġifieri snejna u inti mhux qed nitkellmu niftaħ il-barra nsibek ma' wiċċi. Dak it-tip ġifieri qed tifhem lejt imma ndaqstant niżel dażiet issa ġifieri dawk huma dan. Ma dik baqgħet ittambaġġa moħħi li Hamilton tinqal isma' da biex għandek l-ispazju li dana. U fil-fatt bil-raġun għax kif jgħid il-kampjonat li kampjonat sabaħ ħafna ġifieri vera ntlaqtu kemm il-darba issa u da imma isma' kampjonat hekk sabiħ jaħraq mhux kampjonat kif konna qed naraw Hamilton jaħrab jew Vettel kien jaħrab fi żmien Red Bull sabiħ li insomma Vettel kien jaħrab ma' Red Bull nara tiġri nieħu it-tew kafe relax jien ngħidu hija 20 seconds sakemm jiġix bħal Valencia u tistaqdilu ma' kulli Alonso u jiena bqajt bittek jesaħ, imma qed tifhem imma hekk sabi l-kampjonat inti ħerqan ġilħat ħatara t-tiġrija dawk li dana. U fuq id-domanda saqsejtek, nistgħu nikkumparaw dir-rivalità ma' dawk ir-rivalitajiet storiċi li semmejt? Iva mhix daqshekk għalax pereżempju tant nsemmu Hamilton ma' Rosberg u semmejt Hamilton Rosberg u senna. Hamilton Rosberg senna Prost għax kienu l-istess. Ekku, għanna xulli Schumacher Hill, tgħid ġifieri. Għax l-oħrajn kienu l-istess karozzi, u xek, senna Prost McLaren. Għandek Hamilton Rosberg. Però kien hemm sena minnhom Prost kien mal-Ferrari jew ukoll. Ekku, ma ġifieri dawk tanarhom jaħarqu meta mhux jaħarqu ikun hemm ċertu jiena kif ma tinfemek eżatt. Ġifieri jien għandi immaġinajt jiena inti tinsuq għall-Ferrari u noqogħdu attenti għal xulxin għax hemm iskużerija l-ewwel. Issa m'hemmx l-iskużerija, issa hemm driver ma' driver u timexxi hemm Mercedes kontra Red Bull, Lewis kontra Max, ġifieri dawk huma l-affarijiet. Meta kien hemm bħal Senna u Prost, meta qiegħed insemmi żmien il-McLaren sewwa, it-tim tara t-tim li ħajtlef il-punti ħabba li żewġ suq qed jikkompetu wieħed minnhom jaf jitkisser u ħolib għaddej jew jitkissru t-tnejn. Bħalma ġara Vettel u Leclerc dal-aħħar mal-Ferrari. Meta kienu tlaqtu darba darbtej Hamilton u Rosberg meta kienu tlaqtu ġifier tim jgħidlek isma' ej x'qed tagħmel tintik karozza qed intik ħalik tikkompeti issa tkun ġifieri sabiħa, però meta tkun tim nara ħajjina bħalma jgħid dis-sena ġifier Red Bull versus Mercedes isbaħ milli tkun fl-istess tim. Mela, ħallejna dal-argument għall-aħħar biss femni. Ma stajċ ma nsemmiħx il-lejla f'dan il-programm qed nirreferi għad-doppjetta lil McLaren kisbu ġewwa Monza. Mario ħarġan duralek għal raġuni waħda li meta kont qed nitkellmu matul il-ġimgħa inti kont wieħed minn dawk li qed li Ricciardo ser jirbaħ. U kont qed li dan huwa wkoll iċ-ċans lil McLaren
ilkom tistennew Voldiri għalkemm hawnhekk qed nippruva nżomm naqra żjed oġġettiv mis-soltu, l-kummenti tiegħi diġà qedthom f'videos oħrajn. Ejja nitkellmu naqa' fuq Ricciardo ma issa Mario jiena u inti. Taħseb li sa fl-aħħar it-tim immexxi minn Zak Brown u Andrea Seidel għandhom lura lil vera Daniel Ricciardo? Jiena waħda ngħid, jiena daw l-affarijiet fejn jidħol McLaren, issa jiena mhux fan tal-McLaren, però insegwi l-Formula 1 ħobb naqra Formula 1. Il-McLaren li jagħmlu li meta kienu sejrin ħażin kienu fi żmien il-Honda qabdu l-bord, u bdew jibluh kollu, bdew bidlu dak il-ieħor. L-upgrades ma bdewx isiru, allura l-partitari gegru, tiftakar konna nitkellmu jiena u inti nitkellmu ħafna fuq dawn l-affarijiet, ġifieri. Però dak kien l-iktar żmien importanti għal dak tim. Għax dak iż-żmien bdew iġibu ġi Zak Brown mbagħad ġob il-Seidel, u mbagħad bdew jippikjaw l-affarijiet. U naqqat il-bord. Meta għandek bord tajjeb, portet jiftiem, il-karozza bil-fors sejra ħażin, qed jaħdmu tranquilli, u mbagħad sejra ħażin, għandek il-bord tranquill għax jaffa għandu jmur, u bdiet marru magna Mercedes u bdiet mixja l-qoddim. Niftakar sew meta tqajt miegħek il-ġimgħa l-oħra kont ili ngħid isma' l-McLaren waslet tagħhom. Ma kontx qed ngħid fuq doppjetta għax ma kontx qed nistennija. Ħadd ma basara d-doppjetta laqqas. Però kont qed nistenna li f'Monza li jekk issir jiena dejjem nsemmi kont dejjem ngħid jekk issir kumdja bejn Hamilton u Verstappen bħalma saret kumdja xejta ġifieri, però li jew ħajtelfu xulxin jew ħajkun pista ħażina. Il-McLaren ħatkun hemmhekk ħadd tistenna qiegħda tajba. U għat-torik dejjem tkun aħjar. Ġifieri u bdejt nemmen qed tisma' qed daw hemmhekk ħajkunu. Fil-fatt hekk qedlek u ħaġa oħra nemmen, anke li ma saritx jien kont nemmen anke ma saritx dak l-inċident, il-McLaren setgħet tilbaħ tiġrija xorta. Kif sar, all right, kif jistax. Hamilton kien fast, iktar mill-Mercedes, mill-McLaren, il-Red Bull ta' Max ukoll, però il-McLaren kienu għadin hemmhekk qed jistennew dawk ċertu żbalji mit-timijiet l-oħra ta' qudiemhom u ħaduhom. Ġifieri daw ħadu anke meta kienu ħadu l-ewwel podium wara kemm snin l-istess sar. Jistennew, paċenzjużi, ma ħadu żbalji huma u waslet. Ġifieri tim jiena ħanitkellem il-verità sejna meta qed insegwu l-Aston Martin bħalissa wkoll l-Aston Martin ukoll qed tibdlu ħafna affarijiet qed jagħmlu fabbrika għax inkollu naqra fuqhom u qed iġibu l-inġinier. Fabbrika oħra l-Aston Martin. Ġifieri bħalissa l-Aston Martin qed jimxu qisu fuq il-affarijiet li kienu qed jimxu il-McLaren. Imma l-McLaren hemmhekk kienu war mill-Aston Martin mhux fuq bilanċi qed nitkellem fuq prestazzjonijiet kienu war. U nemmen li s-sistem Malta ħabba li ħadhom Lawrence Stroll ċertu affarijiet jista' għandu l-esperjenza, kulħadd jaf minn Lawrence Stroll ġifieri għandu l-esperjenza, jista' jagħmel ċertu affarijiet jaf minn fejn għandu jgħaddi. Qed jagħmel ċertu affarijiet bħalma kienu qed jagħmel McLaren qed ibiddel ċertu inġiniera tiġib ħajkabbar jiġifieri daw affarijiet qed naqra fl-artikli ġifieri fimni. Affarijiet black and white li qed nitkellem mhux affarijiet dana. Issa naraw l-qoddim jekk jimxux fuq il-passa l-McLaren ġifieri l-Aston Martin tmur qoddim. Jew inkella l-Aston Martin teħel u tibqa' fejni. Ġifieri ma neġa' nsemmi l-McLaren għamlu biex ix-xogħol tajbi issa seta' għamilha kull tim. Naħmel il-Ferrari wkoll qed jaħdmu bil-aqal ukoll għax għalkemm mhux qed jiġu dak il-prestazzjonijiet daqs il-McLaren però qegħdin hemmhekk ukoll u boħħhom fi-2022 bħal ċertu timijiet oħrajn. Ma qed insemmi l-Alpine ukoll għalkemm m'għadhomx l-Alpine da sena sentej ilu li kienu Renault qegħdin hemmhekk ukoll, jiġifieri għat 2022 hemm dik xi ħaġa li ma tistax tgħid isma' ħanarmi dak il-tim jew ħanarmi l-ieħor jew ħanarmi l-ieħor. Jiena waħda ngħid jiena meta nara ċertu timijiet bħal McLaren, Ferrari, Williams, Mercedes għalek dal-aħħar jiġifieri saru Mercedes qabel dejjem jagħtu l-magni. Tu pjaċiri li timijiet tal-ħistri qed jikkompetu. U issa
wasal naħseb iż-żmien li ma nistax noqogħdu ngħidu Mercedes kontra Ferrari jew Mercedes kontra Red Bull. Ngħidu isma' Mercedes, Red Bull, Ferrari, McLaren. Immaġina għandna 4 timijiet, 4 ngħidu minn għandek mela 4 timijiet. 8 xufiera, sewwa, u tlieta minnhom qed tiċċellenġjaw pereżempju l-kampjonat. Ara bħala supporters kemm ħanaraw kampjonat isbaħ, ħanaraw iktar xieni bħal Verstappen u Lewis Hamilton u ħanaraw iktar opportunitajiet u affarijiet dak huwa l-Formula 1 mhux ir-regoli li ta' sprint race u hekk qed jippruvaw jiblu. Dak huwa li l-karozzi jimxu l-qoddim u l-Formula jimxu l-qoddim tru sewwieqa li nemmen ħafna minnhom tikkwalti minnhom ma ħafna bravi li kapaċi jieħdu kampjonat. Chris, kumment qasir fuq Ricciardo minn naħa tiegħek qabel ma nagħlqu ma' Ricciardo. Ricciardo ħadd ma jista' jiġħad kemm huwa xufier ta' talent, ġifieri orajt kulħadd għandu l-bad patch tiegħu, l-aħħar tellieqa wera li għadu dak il-Ricciardo li jaf jħendilja karozza jimmaneġġja t-tellieqa, żamm il-coolness ukoll għax inti li tkun ilek ma tieħu podium wis aktar tkun ilek ma tirbaħ tellieqa taf li qiegħed hemm l-ewwel wieħed u jekk ħadd titlifa ħabba fik għax prattikament m'għandekx issa dawk it-title contenders illi jistgħu jisruqu lek il-post. Hemmhekk naħseb wara l-kapaċità tiegħu bħala xufier. Ovvjament xorta nemmen illi issa time is ticking għal Ricciardo, ġifieri jista' jkun illi iservi tajjeb għat-tim tal-McLaren, però l-McLaren issa jekk ħatibqa' tipprogressa b'dal mod trid tibqa' tħares ta' xejn quddiem biex il-line-up ta' xufiera wkoll ittija dik il-boost għal-futur. Mela, Riccardo, l-aħħar domanda hija għalik u hija fuq il-gwerra t-tielet post tal-kampjonat tal-kostrutturi. Id-distak issa huwa għal 15 punt u nofs, jew nistgħu nagħmluhom 16, favur il-McLaren. Kif taħseb li din ir-rebħa tista' taffettwa lil dawn iż-żewġ timijiet fit-tliela li ġejjin? Qabel xejn ikkoreġik għax qed iżżid id-distak. Id-distak huwa 14 u nofs, 13 u nofs. Bejnietna sa fejna fija. Eżatt, Konsidra l-punt. Toqgħodx tiċċit, jażżid. Ifhem, jiena inżomma l-Ferrari, però nammetti li kifet forsi f'bosta programmi kemm miegħek u forsi anke kull meta jsaqsuni fuq il-Ferrari. Baqalna biex inkunu kompetittivi, ġifieri mhux qed ngħid mhux qegħdin fir-raba post ovvjament. Nikkonċentraw fuq dis-sena. Le, naħseb għadna naqra lura. Aħjar mis-sena l-oħra ma għadna naqra lura, fis-sens meta tara anke tlilaq li rajna s'issa fil-kampjonat. Tinduna kważi anke l-aħħar tal-lieqa biex inkun onest, xtaqt li place jajna ġifieri mal-ewwel tlieta ma kont qed nippretendi qed noħlom. Ġifieri xtaqt li ovvjament kulħadd jieħu pjaċir li jara l-Ferrari tirbaħ propja fit-tellieqa home biex ngħidu hekk. Però il-karozza almenu tidher reliable, però naħseb jonqosha. Ġifieri issa inti qed li mal-McLaren, il-McLaren magni Mercedes, jiġifieri bħala power unit naħseb huwa daqsxejn forsi daqsxejn iktar b'saħħtu. Ġifieri issa jidħol element ta' mhux ħanejdlek fortuna ta' imma kemm il-trakka tista' tiffavorixxi lil-tim. Eżatt, kemm il-trakka tista' tiffavorixxi l-tim minn ieħor, jiġifieri bħala livell naħseb kważi fl-istess livell qegħdin. Jiġifieri kif qed inti eżatt Antonello, ġifieri it-trakka ħad tagħmel id-differenza jekk tiffavorix speed jew hekk ix tiffavorix ġifieri l-manuvrabilità tal-karozza pratikament. Jiena nemmen anke bħala diskors konklusiv illi sew il-battalja li qed insemmu t-tielet post tal-kostrutturi kif ukoll il-gwerra li hemm fis-sular ta' fuq qareb tal-kampjonat, jiena nemmen illi ser jibqgħu jiġu mis-silta sal-aħħar kantuniera tal-aħħar dawra tal-aħħar tellieqa illi ser ikollna ġewwa Abu Dhabi fit-13 ta' Diċembru li ġej u naħseb illi
bħala panel nistgħu ngħidu hekk taqblu perfettament ma' dan il-ħsieb. Mela, grazzi lil Chris, Mario u Riccardo ta' diskussjoni mill-iktar interessanti li kellna illum, domna naqra iżjed mis-soltu ma kellna diversi argumenti li ridna nittekiljaw u ma ttekkiljajniex kollox laqqas. Kemm ngħid xi ħaġa żera malajr Antonello li dak l-inċident li kont qed nirreferi għalih għax bqajt newden u fittixtu l-filmat kien bejn Giovinazzi u Leclerc fl-F1. Fitlu eżattament. Ġifieri simili, però ovvjament ma kellux il-konsegwenzi li kellu l-inċident ta' Verstappen u Hamilton. Eżattament, mela grazzi wkoll Riccardo ta' dinna il-preċizzazzjoni l-oħra preċedenti illi għamiltilna. Mela grazzi wkoll l-Emanuel Cardona li għallilna proset tal-programm, grazzi wkoll lilek Emanuel tal-appoġġ illi tina b'mod kostanti u grazzi wkoll l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom kif qed taraw hawnhekk, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. L-intervista tirritorna il-ġimgħa d-dieħla fejn din id-darba ser nerġgħu neqilbu fuq il-futbol u nitkellmu fuq iż-żewġ derbis kapitali li għandna li huma Lazio Roma mill-Kampjonat Taljan u Arsenal Tottenham mill-Premier League Ingliża biss. Kif semmejna ftit qabel ukoll fejn tidħol Formula 1 istanna żewġ programmi. Fit-30 ta' Settembru ser ikollna l-programm fuq il-Formula 1 virtwali fejn se nintroduċu il-kampjonat tal-V1 Malta Series organizzat minn Velocity Sports Racing u mbagħad fit-13 ta' Ottubru kif għedna ser ikollna programm speċjali li ifakkar il-25 sena minn mindu Damon Hill rebaħ il-kampjonat. Passoltu fakkarkom dan il-programm minn hawn isu si oħra jkun ukoll fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube fejn inħeġġitkom biex tinkitbu fih. Jekk għadkom għamiltux dan biex ma titilfux laqqas il-kontenut kollu li qed joħroġ minn ħin għal ħin bejn dan il-programm għamil 35 episodju kollha u hemm ukoll video logs ta' diversi sports ukoll Formula 1 ukoll konna ħafna video logs mod regolari kif ukoll ma titilfux din il-konzi tkomplu segwu din il-paġna ta' Facebook għall-aħħar aħbarijiet rigward l-sports kollu li aħna nsegwu sew mix-xena lokali kif ukoll mix-xena internazzjonali lejla jkollkom l-aġġornamenti tal-logħbiet tad-disa u wkoll jekk jidħlu r-riżultati kollha dawk tal-kampjonat taż-żgħażagħ sezzjoni dew hawnhekk ippermettu li ngħid grazzi wkoll il-backroom staff ta' dan il-network, Mark Schembri, Omar Brinkatu Dejzil Tabone tal-kontribut siwi li qegħdin jagħtu fil-ftit tagħhom biex ukoll intellaw diversi rubriki u diversi aħbarijiet. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jiena Antonello Bela ma tfadalli xejn ngħidilkom ħlief grazzi li kontu magħna lejla u ħudu ħsieb. L-intervista ġiet wasla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty.